Ma nafux għalfejn għaddew is-snin biex ittieħdet azzjoni kontra Fredrika Zoppardi. Dawn kienu l-ewwel kummenti tal-Moviment Graffiti jekk kif sar magħruf li nhar it-tlieta l-eks kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta se jkun qed jitressaq il-qorti mixli li kiser il-liġijiet tal-protezzjoni tal-ambjent. Nilqgħu li Fredrika Zoppardi ħajjittieħdu passi kriminali kontrih fil-qorti, ma nistgħux nifhmu però għaliex qed idumu daqshekk l-affarijiet. Zoppardi qed ikun akkużat li ordna lil kuntrattur imqabbad minn Infrastructure Malta biex jibqa' għaddej bix-xogħlijiet li kienu qed isiru f'Wied Irda f'Ħażebbuġ. Dan meta l-istess xogħol kien twaqqaf b'ordni mill-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA. Kien ħareġ ordni biex jifqu x-xogħlijiet mill-ERA u daw komplew għaddejjin. Andre Kallus mill-Moviment Graffiti spjega kif kienet Zoppardi stess illi insista li l-ordni tal-ERA tiġi injorata. Il-kontrattur f'April li għadu kemm weħel multa mill-qorti kriminali u li ħareġ f'dan il-każ kien li il-kontrattur qal li huwa kompla b'dawn ix-xogħlijiet għaliex kien hemm ordnijiet insistenti minn Fredrika Zoppardi. Kallus qal li huwa ġust li jittieħdu l-passi kontra min jikser il-liġijiet b'dan il-mod, madankollu qal li każi bħal dawn m'għandhomx idumu daqshekk biex jipproċedu. Daw il-provi ilhom li jinġabru u ingħataw lill-pulizija min ilu, ġifieri ma nistgħux nifhmu għaliex damu daw is-snin biex jitressa l-qorti. Il-kellim ta' Graffiti qal li hu pożittiv li l-passi jittieħdu fil-konfront ta' min ikun ordna l-azzjoni u mhux tispiċċa teħel xi multa biss l-entità. Għalhekk nemmnu bisħieħ li Fredrika Zoppardi għandu jġor ir-responsabilità kriminali personali ta' dak li għamel. Ix-xogħlijiet f'Wied Irda li hu protett bil-liġi minħabba natura unika u sensittiva li għandu saru lura fl-2019. U f'April ta' din is-sena il-qorti iddikjarat li Infrastructure Malta kienet injorat l-ordni ta' Stop and Comply maħruġa mill-ERA billi ordnat lil kuntrattur tagħha biex ikompli bix-xogħlijiet ta' triq. Kif żvela x-xahar li għadda sit netnews.com.mt dan il-kuntrattur kien ġie immultat iżda din is-sentenza kienet inżammet moħbija allegatament biex isem Fredrika Zoppardi ma jitpoġġix f'dawl ħażin.